Bil-programmi elettorali li ħareġ 68 lokalità f'Malta u Fgħawdex, il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta aktar minn 1500 proposta. Minnaħa l-oħra l-Partit Laburista ħareġ set wieħed ta' proposti għal lokalitajiet kollha fuljet wieħed ta' paġna. Dan qalu l-koordinatur tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello waqt li kien mistieden fil-programm TVAM fuq ix-xandir tal-Istat. U spjega li dan il-fatt juri d-differenza ta' kif iż-żewġ partiti iħarsu lejn il-Kunsilli Lokali. Fuq naħa l-Partit Nazzjonalista li rid tkompli jsaħħaħ lill-Kunsilli Lokali u fuq naħa l-oħra l-Partit Soċjalista Malti immexxi minn min jgħid li l-Kunsilli mhumiex is-super favoriti tiegħu. Charles Bonello kompla li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ħareġ ukoll qatt ta' proposti għal riforma fil-liġi tal-Kunsilli Lokali, il-Gvern Laburista qed kompli jieħu l-poteri minn idejn il-Kunsilli Lokali. Bl-istess mod il-Gvern lanqas ma jikkonsulta mal-Kunsilli dwar it-toroq u l-maniġġar ta' traffiku fost l-oħrajn. Fl-istess programm kien mistieden ukoll is-Sindku ta' Taslima Anthony Kirkop li nnota kif qed joħroġ dejjem aktar fiċ-ċar kif kunsilli lokali mexxija minn maġġoranza nazzjonalista jaraw li jżommu kuntatt kontinwu ma' residenti. U dan juri l-impenn ta' dawn il-kunsilli li verament iridu l-ġid għal-lokalitajiet tagħhom.